Is-sezzjoni tal-Customer Care tal-Ministeru tal-Ambjent tagħti informazzjoni lil Customer Care tal-Partit Laburista. Għal dan Pier Vassallo, Chief of Staff tal-Ministru Jose Herrera, waqt laqgħa tal-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi. Vassallo qal li telefonati u laqgħat bejn iż-żewġ naħat saru kemm il-darba. U għal dan waqt li kien qed jagħti x-xhieda tiegħu dwar l-ingaġġ ta' ħaddiema mal-Wasteserv b'mod partikolari ġimgħa qabel l-elezzjoni tal-2017. Il-kap eżekuttiv ta' Wasteserv Tonio Montebello fis-seduti preċedenti qal li 60% tal-impjegati ta' Wasteserv ġew ingaġġati qabel l-elezzjoni tal-2017 bi 30% minnhom ġejjin mill-ewwel distrett elettorali. Dan huwa l-istess distrett li fih jikkontesta il-Ministru tal-Ambjent Jose Herrera li huwa politikament responsabbli mill-Wasteserv. Fil-fatt l-oppożizzjoni qalet li bejn il-5 ta' Ġunju u l-4 ta' Lulju tas-sena 2017 kienu ngaġġati 56 persuna ma' Wasteserv. Skont Pier Vassallo, dawn il-ħaddiema kienu meħtieġa fil-unit ta' tmexxija tal-widien minħabba li kien hemm ħmieġ fil-widien li kien se jwassal għal arar f'każ ta' xita. Meta mistoqsija kien xikun aħjar li jkun hemm ċaqliq ta' ħaddiema tal-Public Works lejn il-Wasteserv milli jiġu impjegati ħaddiema ġodda, Vassallo ma kienx jaf iwieġeb. Tista' tgħidli kif dan l-ingaġġ li allura għal ftit għaliex kien hemm ftit u f'Mejju li huwa fatt ħareġ pubblikat pubbliku intqal kien hawn ix-xhieda fuqu kien hemm iktar minn 100 ma nafx kemm iktar minn 120 140 f'dak il-perjodu. Jekk nista' ntik risposta ħadd tkun assunzjoni. Yes. U ma nieħux pjaċir nagħti risposti assunzjoni għaliex. Your educated guess, ejja. Fil-qalimis tal-PAC mistenni li jagħti x-xhieda tiegħu il-Ministru Jose Herrera.